Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch iltaqa' ma' membri tal-Kunsilli Lokali tal-Belt Valletta u Swieqi biex jistidinhom jippreżentaw il-proposti tagħhom għal proġett pilota li għandu jkompli jsaħħaħ it-turiżmu ta' kwalità fil-komunitajiet tagħna b'appoġġ dirett mill-Gvern. L-għanu li dawn il-lokalitajiet isibu spalla fl-isforzi tagħhom biex jilħqu l-bilanċ bejn l-iżvilupp turistiku u l-ħarsien tar-residenti filwaqt li jindirizzaw sfidi bħal dawk tal-iskart, l-ordni pubbliku u l-maniġġjar ta' akkomodazzjonijiet turistiċi. Fil-laqgħa id-Deputat Prim Ministru spjega li filwaqt li ċerti sfidi jistgħu jiġu indirizzati b'leġiżlazzjoni nazzjonali, oħrajn jeħtieġu soluzzjonijiet għaċ-ċirkostanzi speċifiċi ta' kull lokalità. F'dan ir-rigward, il-proġett pilota se jagħti lil-lokalitajiet speċjalment dawk li jinsabu fiż-żoni turistiċi ir-riżorsi adattati u l-appoġġ kollu biex iwettqu l-inizjattivi li jixtiequ. Is-Sindku tal-Belt Olaf McKay u dak ta' Swieqi Noel Muscat laqgħu l-istedina tad-Deputat Prim Ministru u qablu li xahar id-dieħel jindikaw il-prijoritajiet tagħhom għal proġett. Id-Deputat Prim Ministru spjega kif diġà hemm diskussjonijiet ma' ministeri oħrajn konċernati li wedu l-appoġġ lill-inizjattiva. B'dan il-pilot project se nkunu mhux biss qed nisimgħu iżda mbagħad ningħaqdu gvern sħiħ biex naħdmu u nindirizzaw dawk l-isfidi. Hopefully mbagħad inkunu nistgħu naraw li nifirxu dik il-ħidma mal-pajjiż kollu. Is-Sindku tal-Belt qal li l-proġett se jolqot lil dawk kollha li jżuru l-kapitali kemm għal ħaddiema li jaħdmu fiha ta' kuljum kif ukoll għat-turisti. Dan il-proġett pilota nemmen li se jkun qed isolvi dawn l-issues bħal pereżempju qed nitkellmu fuq skart, parkeġġ, aċċessibilità. U huwa tajjeb illi Deputat Prim Ministru semana se jaġixxu biex inkunu hekk nistgħu inħarsu l-qudiem biex insolvu dawn il-problemi. Min-naħa tiegħu is-Sindku ta' Swieqi rringrazzja lid-Deputat Prim Ministru għall-inizjattiva li se tbiddel ix-xenarju fil-lokalità li jmexxi. Naħseb illum bdejna l-mixja biex inkunu nistgħu nsolvu l-problemi, l-sfidi li għandna fil-lokalità. Verament jinta dan irringrazzja ħafna l-Onorevoli Burch li ħa l-inizjattiva biex nibdew nitkellmu biex insibu s-soluzzjonijiet.